Disa xhur wara li ma baqgħetx tifforma parti mill-Grupp Parlamentari Laburista, hemm il-possibilità li lil Rosjan Kuthajar naraw allura mal-Labor. U dwar dan Net News staqsa lil uħud mill-Ministri Laburisti fosthom Clifton Green l-istqar illi jaqbel ma dak il qal il-Prim Ministru Robert Abela mat-Times. Inti taqbel, Ministru, illi Rosjan Kuthajar terġa' tidħol lura fil-Partit Laburista? Naħseb li bira tkellem b'mod ċar ħafna il-Prim Ministru meta tkellem magħkom il-ġurnalisti fuq it-taraġġ ta' Kastilja u jiena naqbel ma dak il qal il-Prim Ministru. Hekk ukoll il-Ministru Rodrigo Galdes fejn insista li għal darbtejn huwa jaqbel ma dak il qal il-Prim Ministru, ċoe illi Kuthajar ħalset ta' mila minkejja illi il-flus minn fuq dar il-poplu għadha ma rritornahomx u għadna ma nafux min kienu sħaba illi kienu qed jitħażru. Inti għalik orrajt li Rosjan Kuthajar terġa' tiġi introdotta fil-Partit Laburista? M'għandix inżid ma' dak li qal il-Prim Ministru. Il-Prim Ministru kien ċar il-bieraħ dwar Rosjan u dwar il-ħidma tagħna bħala membri parlamentari. Inti għandek opinjoni? Żgur li m'għandix inżid ma' dak li qal il-Prim Ministru. Intant, b'mod mill-aktar surreali fl-istess ġimgħa li qed jagħmel U-turn dwar Kuthajar, Robert Abela stqar illi huwa umilja u keċċa lil Aron Farrugia mill-kabinett tal-Ministri tiegħu fl-interess nazzjonali. Staqsejnihom ukoll dwar din it-tkeċċija ta' Aron Farrugia b'Galdes ifarfara fuq il-Prim Ministru Grima jfaħħar lill-eks Ministru. Dik hija prerogattiva tal-Prim Ministru u l-Prim Ministru għandu dritt ukoll li jagħmel bidliet neċessarji. U għalfejn kien fl-interess nazzjonali li jitkeċċa mill-kabinett l-eks Ministru Aron Farrugia? Jiena li nista' ngħidlek illi mal-ħabib tiegħi Aron Farrugia għandi relazzjoni mill-aqwa bajna anka f'kuntatt. Aron ta' ħafna għal Partit Laburista, Aron bħali trabba fil-Partit Laburista, inna nimmilitaw fl-istess partit. Illum 20 ta' snin għalkemm f'dak għandu x'jaqsam bħal età marbuta ma' politiċi. Aħna tista' tgħid li aħna żgħażagħ bl-istandards normali li wieħed ikejjel ir-riga. Il-fatt jibqa' illi għall-interess nazzjonali Abela warrab lil Aron Farrugia imma ħalla miegħu fost l-oħrajn lill-Ministru Anton Refolo waqt illi allegatament għadu qed iżomm ġebla ta' żmien l-Ingliżi u ta' wirt nazzjonali fil-bitħa tiegħu. Qed iżomm ukoll lill-Ministru Byron Camilleri wara illi spiċċa involut fi kriżi wara l-oħra, kif ukoll lill-Ministru Ian Borg minkejja ir-rekit tal-liċenzja tas-sewqan illi faqqa fi żmienu. U waqt illi għaddej dan kollu irid idaħħal lura miegħu lil Rosjan Kuthajar, l-istess Kuthajar illi rriedet titħanżer bħalma qed jagħmlu sħaba.